Church Trails, a journey that will inspire you. Witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Bonaventura, isqof u duttur tal-Knisja. Bonaventura, li ismu propja kien Giovanni, kien patri Franġiskan fis-seklu 13 li studja Pariġi u mat il-qudiem huwa għallem lil sħabu l-patrijiet, għallimhom it-teoloġija. Aktar tard huwa sar ukoll il-ġeneral tal-Ordni Franġiskan, kien imexxi Franġiskani li dak iż-żmien kienu fil-bidunet tagħhom, fl-ewwel snin tagħhom fis-seklu 13. Aktar tard il-Papa kien għamlu isqof ta' belt qrib ta' Ruma, l-belt ta' Albano. Jibqa' magħruf San Bonaventura għal-kitbiet tiegħu, għat-tagħlim tiegħu fuq it-teoloġija, ma wkoll għall-kitbiet spiritwali tiegħu fosthom kitba importanti li jisimha il-vjaġġ tal-moħħ tagħna, tal-menti tagħna ġewwa Alla. Bonaventura jissejjaħ id-duttur serafiku. Għandu qalbu imkebsa l-mulej, għalhekk huwa id-duttur serafiku. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ħenna lina mulej. Għax nibna kontra tiegħek. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Is-salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tad-daħla tal-isqof San Bonaventura fis-sema. Nitolbuk o Alla li tista' kollox li nimxu l-qudiem bit-tagħlim u l-għerf tiegħu. U nħabirku bla għeda biex insiru nixbħuh fil-ħeġġa ta' mħabbtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Dan jgħid il-mulej: Gwaj għall-Assirja il-ħatar ta' għadbi u l-asluċ fil-qilla tiegħi. Għall-poplu midej jien nibatu u kontra l-ġens tad-dadija tiegħi jien nordnalu li jħarbtu bl-ħniena, jaħtaflu l-priża u jaffeċ fuqu bħattajn tal-art. Imma hu ma jifhimx hekk u f'qalbu ma jidrulux hekk, għax f'qalbu għandu li jħarbat u jeqret ġnus fuq ġnus. Għax hu qal: bis-saħħa ta' jdejja għamilt dan u bil-għaqal tiegħi għax moħħi jilħaqli. Neħħejt il-fruntieri tal-popli u ħtaftilhom ġidhom u bħal ġorf niżżilt l-islaten. U idi bħalli kieku sabet bejta ħatfet ġid il-popli. Bħalma jiġbru il-bajt mitluq, jinġbart l-art kollha bla ma ħadd ħarrek ġwenħajh jew fetaħ munqaru u pespes. Forsi qatt ftaħret il-mannara kontra min qaċċad biha, forsi l-munxar qatt qam għal min jaħdem bih.
Bħalli kieku il-ħatar jista' jħarrek lil min jerfgħu jew l-asluġ lil dak li mhux xi biċċa għowda. Għalhekk qatt jibgħat is-sit il-mulej tal-eżerċiti l-ewbija f'simintu u l-ġwennieħ qabduh il-ħruq tan-nar. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. U ma jkasbru mulej lill-poplu tiegħek u jaqsu lill-poplu ta' wirtek, joqtlu l-armla u l-barrani u l-mewt jagħtu lill-iltima flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. U jgħidu ma jarax il-mulej ma jintebaħx Alla ta' Ġakob. Ifmuha intom nies boloħ fost il-poplu, nies bla moħħ, meta se tintebħu flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Forsi min għamel il-widnejn ma jismax, jew min sawwar l-għajnejn ma jarax, taħsbu l-min iwiddeb lill-ġnus ma jrażżanx, jew m'għandux għerf min jgħallem lill-bnedmin flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wirt tiegħu, għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu dawk kollha ta' qalb safja flimkien, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tassaltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-iċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri, u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier. Kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben, u dak li lilu liben irid jarrafulu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Meta inqalbu il-paġni tal-Evanġelju, sikwiet niltaqgħu ma' siltiet fejn naqraw li Ġesu kien qed jitlob. Ġesu kien iħobb jitlob fil-ħin ta' bil-lejl, meta kienu kuna l-kwiet, il-bot mill-folol. Ġesu fl-umanità tiegħu kien iżomm relazzjoni ħajja ma' missieru, kien jikkomunika ma' missieru. Min jaf x'tip ta' lingwaġġ, min jaf x'imħabba, min jaf x'għoża kienet tgħaddi fit-talb li liben kien iressaq quddiem il-missier. Illum għandha talba partikolari f'din is-silta qasira skont San Mattew, meta Ġesu qabad u qal mela xi ħadd semgħu. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax indaw il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-iċkejknin. Mela għandna talbiet fejn Ġesu jitlob lill-missier qabel xi miraklu, għandna talba qawwija ta' Ġesu fl-ort tal-Ġetsemani, missier jekk tista' warrab minni dan il-kalċi, u talbiet oħrajn. Imma din hija l-unika talba fejn Ġesu jgħid infaħrek missier. Min jaf kemm kien hemm drabi li faħħar il-missier, imma dawn ma tniżlux, ma din hija l-unika waħda li tniżlet. Infaħrek missier u l-unika darba wkoll li Ġesu jirreferi għal missier bħala sit is-sema u l-art, sit l-univers, sit il-ħolqien. Mbagħad
Quddiem din l-esperjenza li qed jagħmel Liben fejn qed ifaħħar il-missier li huwa l-ħalliq ta' kollox jgħidlu hekk: in daw il-ħwejjeġ ma kollu li għallimt dak li inti ridni wassal permezz tiegħi qed jgħid Ġesu lill-missier, in dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-iċkejknin. Iva missier għax lilek hekk għoġbok. Il-mulej hekk jirraġuna. Mhux kemm naqraw kotba dwaru, mhux kemm nagħmlu diskorsi sbieħ dwaru, imma l-importanti huwa li aħna nimxu fit-triq tiegħu. Qed jgħidilna x'inhija t-triq tiegħu, hija triq ta' ċkejknin. Mela hija triq il-moħbija, hija triq tal-umiltà, it-triq tas-sempliċità. U Ġesu jisħaq fuq dan, iva missier għax lilek hekk għoġbok, il-mulej hekk jirraġuna. L-importanti mhux kemm nafu dwar Ġesu, imma l-importanti li nkunu nafu lil Ġesu. Hemm differenza. Tista' taqra ħafna kotba, nista' nagħmel ħafna lezzjonijiet fuq Ġesu, tista' tisma' ħafna diskorsi fuq Ġesu, imma iktar importanti minn da kollu huwa li tkun taf lilu. U dan jagħmel id-differenza kollha. U Ġesu dan qiegħed jisħaq fuqu u qed jgħidilna iva missier għax lilek hekk għoġbok, hekk irid, u għalhekk jisħaq għax lilek missier hekk għoġbok u int sa tagħmel. Mulej missier Qaddis aħna llum inresqulek it-talbiet tagħna bl-interċessjoni ta' San Bonaventura Isqofu Duttur tal-Knisja. Nitolbuk mulej tagħtina l-grazzja li fid-dawl dak li għallimna ibnek Ġesu aħna nimxu fit-triq iċkejkna, fit-triq tal-umiltà, fit-triq il-mistura. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-ordnijiet u l-kongregazzjonijiet Franġiskani kollha biex fuq l-eżempju ta' San Bonaventura ikomplu jitħeġġu għal mulej u jgħixu l-kariżma tagħhom li jimitaw il-Kristu fqir u umli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej b'ħafna perseveranza u b'ħafna determinazzjoni għal paċi fid-dinja. Nitolbuk mulej biex tmiss il-moħħ u l-qalb tal-mexxejja biex jindunaw li triq il-qoddim mhix dik tal-gwerra, tal-pika u tal-vjolenza, imma dik tal-paċi u l-ftehim u s-solidarjetà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fl-eżis mejtin kollha tagħna. Nitolbuk mulej tagħtihom il-grazzja li jaraw wiċċek għall-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u talbi oħor li għandna f'qalbna bħalissa. Għatina l-grazzja li fuq l-eżempju ta' San Bonaventura aħna nitħeġġu ħafna għalik u nfittxuk b'qalbna kollha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu
għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Bonaventura biex bihom naqilgħu l-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna għal fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Bonaventura, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej, ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, jinxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimplew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek. Mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' San Bonaventura u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik.
Il-qabittieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lill-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti xotta kull dema minn għajnejna, hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek, hemm insiju nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih int fawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hi s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Sant u intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żomm dejjem fidilin il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu li tolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf Talla, danu li jneħħi dnub tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-mulej jgħid jiena ġejt biex ikollkom il-ħajja u ħajja bil-kotra. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
flimkien natu glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Inti ġedditna mulej bil-misteri qaddisa. Bl-umiltà kollha nitolbuk il-grazzja li nsiu nixbu lil San Bonaventura billi nistqarru bil-ħerqa kull ma emmen u nimxu fuq it-talim tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom u fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li tħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħerisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħerisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa
unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien minn bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfridna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa
u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott inbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawit tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erwieħ kollha tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzhom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-la. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mena ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Tewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tal-let neħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tal-let neħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej.
ħarruf talla tneħħit nubit tad-dinja, ħen għalina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddejja tiegħek mulli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni u tal-imqazza u glorjuża dejjem verġni nkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Bonaventura. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek qed li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.